Il-prezz tal-kull kilowatt tal-lina illum hija l-iktar għolja fl-Ewropa. U l-iktar għolja fl-Ewropa għax hemm ħafna ineffiċjenzi fl-Malta. Għal din ir-raġuni l-MHRA talbet għall-laqgħa tal-MCASD biex tiddiskuti l-Malta u l-piżijiet tal-kontijiet li qed jaffettwaw lill-industrija tat-turiżmu. Għall-laqgħa attendew il-membri kollha li jiffurmaw parti mill-MCASD kif ukoll rappreżentanti tal-Malta u l-Ministri Tonio Fenek u Chris Sajt. Għal ħafna mill-imsieba soċjali il-laqgħa moffriet ebda soluzzjoni konkreta. Ngħid jiena illi tħanna bil-pisijiet fuqna kemm l-employees u kemm il-ħaddiema u ħriġna minn din il-laqgħa bqajna bil-pisijiet fuqna kemm l-employees u kemm il-ħaddiema. Jiena saqsejt illi la darba l-ħotel se jitilfu 11 miljun il-poplu Malti minn ġolbut il-purchasing power kemm tilfu, imma naturalment m'hemmx risposta il-miljuni huma enormi u naħseb illi short term solutions ma jidhirx illi kien hemm xi tip ta' soluzzjoni. Però tibqa' l-mistoqsija, meta ħejġu implementati dawn, x'effett ħajkollhom fuq ir-rati għal-kummerċ. Għaliex ħareġ ċar illi Malta għandna fost l-aktar rati għoljin fl-Ewropa. Aħna għamilna proposti wkoll kemm lill-Malta kif ukoll lill-Ministru illi fuq ix-xiri taż-żejt fuq il-hedging tinħoloq mekkaniżmu fejn anki employers u fabbriki u lokandi kollhom iċ-ċans illi jħeġġjaw back to back mal-Malta. Nisperaw li fl-aħħar tal-ġurnata jkun hemm roħs fit-tariffi għan negozji żgħar Malta għabdex. Ma tkun l-ebda soluzzjoni li biex innaqsu xi prezzijiet innaqsu l-ħaddiema u l-impjegi tagħhom. Malta għandha l-inqas effiċjenza fil-ġenerazzjoni tal-elettriku fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea b'31% meta l-medja hija ta' 50%. Fl-aħħar 6 snin iż-żieda fuq il-kontijiet tad-dawl u l-ilma kienet ta' 300%. Il-familji Maltin u Għawċini ħalsu t-tieni l-aktar kontijiet għoljin fost iċ-ċittadini tal-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea.